B'investiment ta' aktar minn 160,000 euro ġew imħabbra 3 proġetti li bl-intelligenza artifiċjali se jwasslu għall-użu tal-lingwa Maltija fl-industrija u fl-edukazzjoni daqs lingwi barranin oħra. Dawn se jwasslu għal Malti miktub, miftiem u proċessat bħala lingwa barranin. Dawn it-tliet proġetti ta' riċerka bl-isem ta' Speech Processing, Text Processing u Edu AI se jwasslu issa biex jibda jkollna użu aktar wiesa tal-użu tal-intelligenza artifiċjali. Permezz tal-proġett tal-Speech Processing, ir-riċerkaturi se jkunu mejjuna sabiex il-lingwa mitkellma tiġi miftema mis-sistema u għaldaqstant tkun tista' tiġi proċessata. Il-proġett bl-isem ta' Text Processing se jwassal biex ir-riċerkaturi jkunu qed isaħħu l-għodda teknika sabiex il-Malti miktub jiġi miftiem u proċessat f'din is-sistema. Intant, bil-proġett Edu AI, l-intelligenza artifiċjali tista' tkun għodda assistiva fis-settur tal-edukazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali, l-MDIA, Stephen McCartney, spjega li mill-2019 l-hawn l-Awtorità ħadmet fuq pjantazzjoni sabiex l-inizjattiva fl-Istrateġija Nazzjonali tal-Intelligenza Artifiċjali jsiru realtà. Jinkwadraw minn ħafna miżuri li aħna rridu noħdu ħsieb li jsiru f'din l-istrateġija. F'din l-istrateġija hemm 6 proġetti maġġuri li aħna qegħdin fuqhom, imma parti minn daw is-6 proġetti maġġuri hemm xi 70 oħra fosthom inizjattivi bħal da. Ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professur Alfred Vella, spjega li dan l-investiment se jkompli jixpruna t-tagħlim tal-lingwa Maltija e kif se jinħoloq l-għodot meħtieġa sabiex computers ikunu kapaċi jifhem u jiġġenera kitba bil-Malti. Partnership mal-gvern, mal-awtoritajiet biex ipoġġu dawn ir-riżorsi fiżiċi ta' flus fl-università ħalli x-xogħol li nistgħu u kapaċi nagħmlu iseħħ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li l-għan tal-intelligenza artifiċjali huwa li mhux biss jinħolqu iktar impjiegi f'dan is-settur, imma wkoll il-benefiċċji miġjuba minn din il-mewġa ta' innovazzjoni tilħaq iżjed il-faċex fis-soċjetà Maltija. Il-Ministru spjega li għalhekk l-MDIA allokat dawn il-fondi sabiex toffri l-appoġġ meħtieġ biex tintlaħaq il-mira tal-Gvern li pajjiżna jinbidel fl-aqwa ġurisdizzjoni li minnu jiġu xprunati l-idejat relatati mal-intelligenza artifiċjali. Fuq livell ġenerali huwa dan il-mod li rridu naraw li nkomplu nixprunaw l-attività ekonomika li teqreb iktar u tinvolvi iktar l-attività tat-teknoloġija b'mod partikolari f'din it-teknoloġija tal-intelligenza artifiċjali.